Fil-jum ta' Ħadd il-Palm ġie inawgurat ir-restawr ta' sit varji tradizzjonali li jesibixxu il-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Dawn jinsabu ġewwa r-raħal tas-Siġġiewi li jibqgħu tilajn il fuq mat-tela tas-Salib tal-Għolja. Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi ħal inizjattiva biex beda jaħdem fuq dan il-proġett minn Awwissu li għadda. L-istatwi għandhom iktar minn 120 sena ta' storja u biex jispjegalna iktar fid-dettall dwar dawn is-setta vari li huma patrimonju storiku għar-residenti tas-Siġġiewi u News tkellem mal-istoriku Nicole Bezzina fejn qalilna ftit storja interessanti. Dawn huma statwi li saru bejn l-1895 u l-1896 saru minn Dun Pawla Ferla li kien saċerdot mis-Siġġiewi. Naturalment hemm mhux kwistjoni ma għadna ma nafux eżatt x'kienet l-idea li jagħmilhom proprju hawnhekk. Hawn min jgħid li fil-fatt trid jagħmel il-var tal-ġimgħa kbira bħalma hemm fil-parroċċi ġifieri tal-purċissjoni biex niftehmu. Preżenti waqt din l-inawgurazzjoni kien hemm ir-restawratur li ħassib din il-ħidma biex dan ix-xogħol uniku fil-Gżejjer Maltin ma jintilifx. U spjega magħna l-proċess li sar fuq ir-restawr ta' dawn il-vari. U għatenna li kieku l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi ma ħax l-inizjattiva fi ftit snin oħra dawn il-vari kienu ħajdeterjoraw minħabba li huma esposti għall-elementi naturali. Mela l-proċess kien li l-ewwel għamilna sample test, rajna xem taħt u x'kien l-aħjar metodu biex nimxu l-qoddim. Sar il-ftuħ ta' fili fejn kien hemm il-problemi, ġifieri li kienu deterjorati u fejn kien hemm il-gwarniċ imkisser ġie mibdul ukoll. U fejn kien hemm xi swaba mkissrin u partijiet nieqsa mill-vara saru permezz ta' tibdil ta' ġebel u plastic repair. Is-Sindku tas-Siġġiewi Dominic Grek saħaq li huwa sodisfatt li issa s-Siġġiewin jistgħu jkomplu jgawdu is-sbuħija u s-sempliċità ta' dawn il-vari. Permezz dan il-proġett din il-ġawra patrimonjali Siġġiewija ħankun nistgħu ingawduha għal ħafna iktar snin u anke wkoll bħala Kunsill Lokali nsabu impenjati li fi żmien li ġej ħankomplu anke wkoll ninvestu iktar flus u napplikaw iktar fondi sabiex ikollna iktar proġetti simili x'nawguraw bħal dak li qed nagħmlu llum.